Tony Abela kien bniedem ġust li matul ħajtu għamel ħafna ġid hekk kif dejjem ra kif se jgħin lil kulħadd. Hekk kien deskritt l-eks segretarju parlamentari nazzjonalista Tony Abela meta s-sibt filgħodu ngħata l-aħħar tisnima fil-Knisja ta' San Dominku u l-Verġnin Birka tar-Rabat. Knisja li kienet ippakjata bin-nies li selmitlu għall-aħħar darba. Tony Abela kien bniedem ikona fil-lokalità tar-Rabat kif jiġdu it-toroq tar-Rabat li kienu mimlijin nies sabiex jagħtuh l-aħħar tislima. Waqt l-omelija Patri Marcellino iddeskriva lil Tony bħala bniedem ġenerus li matul ħajtu għamel ħafna ġid u qal li d-djufija tiegħu kienet li dejjem jaħseb f'kulħadd fil-waqt li jinsa lilu nnifsu. Tony xam kien u għex il-fidi mod dirett. Kien ġenerus. U jekk ngħid il-kelma ġenerus biss hija kelma fqira għal Tony. Għaliex għax Tony għen bil-pariri tiegħu, bis-servizzi li huwa ta' b'xejn, blotjiet ta' flus lill-individwi, familji, tant missjonari. Matul ħajtu Tony Abela dejjem wera lealtà kbira lejn kulħadd, anke lejn dawk in-nies kienu għamlulu l-ħsara għaliex Alla għalmu fuq l-iskola tal-Maħfra u tal-Fidi li kienet importanti ferm għalih. Patri Marcellino għaċċena li Abela dejjem kien isib ħin għall-familja tiegħu minkejja l-impenji kollha li kellu, fejn ir-rabta mal-familja minn dejjem kienet b'saħħitha. Turija ċara ta' dan kien l-imħabba li kellu lejn martu Majra u tlet uliedu. Preżenti għall-funeral kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Viċi Kap Elix Perici Kalascione, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, kif ukoll diversi deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti u membri distinti oħra li ħadmu ma' Tony Abela matul is-snin. Wara l-funeral sar korteo madwar diversi toroq tar-Rabat fejn l-ewwel waqfa kienet propju fil-pjazza ta' San Pawl fejn kien milquh mit-tim tar-Rabat Ajax li poġġew bandiera fuq it-tebut tiegħu. Wara l-korteo għamel waqfa quddiem l-uffiċċju ta' Tony Abela li kien iffrekwentat minn bosta rabtin li matul ħajjithom għamlu użu mis-servizz tiegħu. Ftit tal-ħin wara il-korteo waqaf quddiem il-każin ta' San Pawl fejn bandis mill-banda tal-Konti Ruġġieru daq rekwiem fil-waqt li ġie ppreżentat Bucket Fury. Imbagħad saret waqfa quddiem il-każin tal-Partit Nazzjonalista fir-Rabat fejn il-kap Bernard Grech ippreżenta Bucket Fury kif ukoll għadda l-kondoljanzi lill-qraba ta' Tony Abela. Ftit tal-ħin wara saret purċissjoni bit-tebut ta' Tony Abela, akkumpanjata mill-banda Lill-Adam, kif ukoll ingħata salut bħala turija ta' rispett għal Tony Abela. It-tebut imbagħad waqaf quddiem il-Knisja ta' Ġiesu fir-Rabat u wara quddiem il-każin ta' Lill-Adam. Matul dan il-korteo spikka rispett kbir li bosta persuni kellhom lejn in-nutar Tony Abela. Hekk kif kull waqfa in-nies preżenti selmulu permezz ta' ċabċib. Il-korteo ġie fit-tmiemu quddiem iċ-ċimiterju tar-Rabat fejn saret difna privata fil-qabar tal-familja.